Illum għadha kif inqatat is-sentenza dwar Anthony Mifsud. Anthony Mifsud illi xaraban beda il-mixja għal-ġustizzja miegħu. Żgur tiftakruhom il-programmi ma' Anthony Mifsud. Iva, dak li kien torturat id-depo, dak li qala bin-nerv, dak li akkużaw għal xejn, dak li żammew għal 3 snin sħaħ fil-ħabs bl-ħtija. Għada se nbidlu l-programm u propju mod esklusiv għall-ewwel darba wara s-sentenza se jkollna magħna lill-istess Anthony Mifsud. Jekk inti dak iż-żmien kont parti minn din l-istorja, ċemplinna għax irdu niltaqgħu miegħek malajr. 21249 27249 jew bagħtilna email info@xarabank.com. Għada programm importanti ħafna li forsi għala kapitlu fejn twettqet il-ġustizzja.